Malta qatlet l-opportunità li kellha biex ikollha industrija b'saħħitha tal-iGaming. Dan kien wieħed mill-messaġġi prinċipali li sit speċjalizzat fuq l-aħbarijiet ta' ekonomiji bbażati fuq it-teknoloġija għadda dwar Malta. L-artiklu minn Ion News jispjega kif Malta fl-aħħar snin gawdiet reputazzjoni pożittiva fl-industrija tal-iGaming bosta kumpaniji jiddeċiedu li jinvestu jibnu bażi ġewwa pajjiżna u sussegwentament ikabru din l-industrija li tiġġenera flejjes kbar. L-artiklu jgħid ukoll però li fi ftit żmien il-Maltin inħakmu minn reba l-flus li ma bħala li gerxet lem mhux biss lill investaturi prospettivi iżda anke lil dawk li diġà investew f'Malta. L-akbar fost il-problemi li jagħtu flajn huma il-kirja li dejjem tola u r-ristoranti u l-bars li jbieħħu bil-għoli. U apparti minn hekk l-artiklu jgħid ukoll li l-kwalità tal-ħajja qiegħda tonqos minħabba problemi kbar ta' traffiku, l-art niġġis ta' storbju fl-Ewropa, trasport pubbliku diżastruż, toroq maħmuġin u infrastruttura li ma sostnix il-pajjiż kif suppost. L-ispeċjalisti ta' din l-industrija fil-biċċa l-kbira jiġu minn pajjiżi min-naħa ta' fuq tal-Ewropa fost oħrajn mill-pajjiżi tal-Iskandinavja, il-Ġermanja u l-Ingilterra. L-artiklu jistaqsi l-mistoqsija retorika li ġib kundanna kera waħedha għalfejn dawn l-ispeċjalisti ser jiġu Malta biex jitħallsu inqas u jħallsu iżjed biex jgħixu. L-artiklu jwissi li minħabba dawn ir-raġunijiet Malta se jkollha problema kbira biex issostni din l-industrija għaliex l-esperti fis-settur mhumiex ser jiġu Malta. Dan għax ma jaqblilhomx minħabba l-fatt li l-Malti intilef reba biex jikseb kemm jista' flus fl-iqsar żmien possibbli. Ir-riperkussjonijiet ta' dawn l-azzjonijiet qed jinħassu diġà b'mod speċjali jekk kif l-aħħar ġranet kumpaniji kbar ħabbru li ser jimxu l-barra minn pajjiżna jew li mhux ser ikomplu l-investiment tagħhom fi xtutna. Fost dawn il-kumpaniji hemm Leo Vegas u Yggdrasil li kienu fost l-ikbar kumpaniji tal-gaming u tal-iżvilupp tal-logħob f'Malta illi abbandunaw il-pjanijiet tagħhom li kabru bl-investiment fil-Gżejjer Maltin. L-istess artiklu jiddikjara li realistikament l-industrija mhux ser tispiċċa fl-immedjat iżda huwa fatt magħruf li frott tan-nuqqas ta' attenzjoni il-boom li din l-industrija gawdiet f'Malta issa spiċċat u l-Malti għandu jieħu talima minn din id-disfatta li ġabet ir-rovina ta' din l-industrija.